Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista intlaqa tajjeb ħafna minn bosta hekk kif fuq fomhom kellhom il-ħemel ta' proposti u riformi li preżenta l-Partit Laburista. Waqt rally tim Malta fuq il-Fosos, in-nies innutaw il-viżjoni għal futur bis-saħħa tal-manifest approvat fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Il-messaġġ qed waslu sewwa naħseb u qed ikun ċar ħafna u dirett ħafna. Għandu viżjoni tajba ħafna, għandu viżjoni li jaf x'nu jagħmel u naf li dak li qed iwiegħed ħajwet. Proposti kemm trid, manifest imlaħħam u kollu kostit serjetà kbira, nara ħafna differenza bejn partiti. Jiena ġubuna ħafna, it-tfal tiegħi jiġu mill-quta minnhom. Fost l-aktar imsemmija kien hemm dawk li mistennija jolqtu iż-żgħażagħ bħal lotja ta' 1500 euro fuq medda ta' 3 snin għal dawk l-istudenti li jkomplu bl-edukazzjoni tagħhom wara l-età obbligatorja u lotja ta' 10,000 euro fuq 10 snin għal dawk li ser jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Tal-loms tal-10,000 10 snin. Tat-tfal li jibqgħu l-iskola u dawk l-1500 għajnuna. Naħseb personali kollox naħseb il-post forsi jumej oħra nkun qed infittex post u dik il-ħaġa li ħajaqta li ammont minn dak il-post li nixtieq li forsi jkun ta' familja għalija hija xi ħaġa tajjeb ħafna. Ħajati 1500 lill-istudenti biex ikomplu jistudjaw. Numru ta' persuni oħra stqarrew magħna kif proposti oħrajn ser ikunu qed jaffettwawlhom il-ħajja ta' kuljum, iżda mhux biss. Issemmew temi favur familji differenti. Proposta tal-IVF mingħajr dubju mhux leħqet l-aspettattiva, qabżet kull aspettattiva li hija. Hemm ħafna affarijiet pożittivi, ma tistax issemmi waħda jew tnejn. Nemmen li għandna futur sabiħ għal dal-pajjiż. Tal-IVF l-iktar waħda għaxaw ħafna nies li ma jistax ikollhom tfal u li qed jilħaq il-kulħadd jiena persuna siljek ukoll u hemm proposta partikolari li hija totalija wkoll li huwa xi ħaġa sabiħa wkoll.